Neħi kull ostaklu u kull lest li tgħix jum fil-ħajja ta' kull jum kun ċert li lest għal dawn l-isfidi. Ħalli fit il-ħalli u hemmen ħaddanit kull fidi. Jajjen il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt mitla. Kuntent, aċċettajt kullu dan ħolla kiek mhux f'idejja il-kontroll illum. Kuntent, aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib dan tiegħi id-destin. Fil-ħajja ta' kull jum taf li mhux kull ma jleq u deb. Fittex hemm xi skop qabel il-ħolm ikun ġaeb. Fil-ħajja ta' kull jum apprezza dak li x'kien sinjal. Għax waraj hemm ħsieb u taf ikun li sbaħ rigal. Jajjen il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt mitla. Illum kuntent, aċċettajt kullu dan ħolla kiek mhux f'idejja il-kontroll illum. Kuntent, aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib dan tiegħi id-destin. Tiħu ċans titgħallem ma jittispjaċix taraf sew dak li jien biex tiegħek jitriq. Għax illum kuntent, aċċettajt kullu dan ħolla kiek mhux f'idejja il-kontroll illum. Kuntent, aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib dan tiegħi id-destin. Hemmhekk għandna kemm